Merħba ħbieb għall-ewwel episodju mill-programm Zona Mondjali fejn illum se niddiskutu l-ewwel round li kellna mill-logħbiet tal-World Cup. Nixtieq nibda billi nħeġġiġkom tgħidu l-opinjonijiet tagħkom fil-kummenti u bekk ikun nistgħu niddiskutu wkoll flimkien. Jekk nibdew bir-riżultati ġewwa gruppa l-ewwel logħba tat-tazza tad-dinja li kellna Qatar xejn, Ekwador 2, Senegal xejn, l-Olanda 2, f'grupp B, Ingilterra 6, l-Iran 2, l-Amerika 1, Wales 1. F'grupp C, kellna sorpriża fejn rajna l-Arġentina jitilfu 2-1 kontra l-Arabja Sawdija u l-Messiku jispiċċaw drota xejn kontra l-Polonja. Ġewwa grupp D rajna Franza jelbu l-Awstralja b'diskor ta' 4-1 u d-Danimarka jispiċċaw b'drota xejn kontra t-Tunezija. Ġewwa grupp B rajna sorpriż oħra, Ġappun 2, Ġermanja 1, Spanja 7, Costa Rica b'xejn. Grupp F, Marok xejn, Kroazja xejn, Belġu 1, il-Kanada xejn. Grupp G rajna l-Svizzera telep il-Kamerun 1 b'xejn u l-aħħar logħba li rajna fil-fatt kienet il-Brażil telep is-Serbja bl-iskor ta' 2 b'xejn. Ġewwa grupp H kellna l-Urugwaj jispiċċaw drota xejn kontra Korea t'isfel u l-Portugal jelbu lil Ghana bl-iskor ta' 3-2. Nixtieq nibda billi niddiskuti s-sorpriżi li kellna fil-World Cup sissa u naħseb inħossni ġust nibda billi ngħid proset kbira lill-Arabja Sawdija li mhux tal-li taw sorpriża lill-Arġentina, taw sorpriża lid-dinja kollha u fil-fatt erbu lill-Arġentina 2-1. Fl-ewwel taqsima ħassejtni li kienet partita fejn l-Arġentina setgħu jiskurjaw xi erba' fl-ewwel half. Kellhom 3 goals imħasrin, Messi skurja penalty u deru dominanti tul il-logħba kollha. Però għas-sorpriża ta' kulħadd naħseb l-Arabja Sawdija b'xi mod jew ieħor jiskurjaw 2 temp ta' 5 minuti li kienet tassew għajt imbellaħ, naħseb kulħadd baqa' imbellaħ l-istadium kien hemm ħafna supporters tal-Arabja Sawdija, l-istadium sploda dak il-ħin u kien mument żgur li maħna ħan ninsew qatt fl-istorja tat-tazza tad-dinja. Il-gowl ta' Salem Al Dawsari kien gowl mill-isbaħ li ma ħan niġu għalih aktar tard, però qabel il-gowl ta' Richarlison kont nistqa li kien l-aħjar gowl tal-World Cup sissa u iżda jkolli nagħti l-istilla tal-partita lil gower tas-Saudi Arabia Mohammed Al-Owais li laqad diversi saves u kien kruċjali għal din ir-rebħa tagħhom. Issa rridu nistaqsu jekk l-Arġentina issa l-Arġentina rridu jirpu ġiex partiti li faddilhom. Fil-grupp tagħhom għandhom lil Polonja u lil Messiku li fuq il-karta huma aħjar minnhom għandhom aktar talent, però wara diversi sorpriżi li rajna s'issa ma tista' tieħu b'xejn for granted. Li tkun diżappunt għalija jekk l-Arġentina ma jgħaddux għax nixtieq nara lil Messi fl-aħħar World Cup tiegħu imur tajjeb, jiġifieri tkun ħasra li jekk jispiċċaw qas jgħaddu mill-gruppi bħal pereżempju rajna timijiet kbar biex mill-gruppi tal-aħħar snin kellna Ġermanja fl-2018, kellna Spanja fl-2014. Jiġifieri sorpriżi fit-tazza tad-dinja sikwit narawhom u fil-fatt l-ewwel round diġà rajna ġie sorpriżi għax il-Ġappun jelbu lill-Ġermanja wkoll bl-iskor ta' 2-1. Kienet logħba simili għal dik tal-Arġentina fejn il-Ġermanja deru li kienu qed jiddominaw fl-ewwel taqsima, iżda fit-tieni taqsima l-Ġappun ħarġu b'grinta li ma bħala u nexxilhom jiskurjaw ġiex goals u
it-tieni gol kien ngħidu il-verità kien gol mill-isbaħ. Din il-logħba tatni flashbacks lura l-2018 fejn rajna waħda l-ikbar sorpriżi ta' tazza tad-dinja fejn il-Korea t'isfel kienet erbet lill-Ġermanja 2-0. Il-Ġappun ukoll huwa tim l-Asja u stennejt li l-Ġermanja kellhom jirpu daw iż-żewġ logħbiet. Jiġifieri ħassejtni rajt sitwazzjoni simili. Għadu kmieni għad fadal ġiex partiti fejn Ġermanja u kemm l-Arġentina jistgħu jirkupraw, però ejja ngħidu li ma kellhomx bidu tajjeb. Però li kolli fuq il-Ġermanja impressjoni ħafna plejer Musiala li kien l-iktar plejer kreattiv fil-ground. Il-Kanada wkoll kienu ta' sorpriża għalkemm tilfu, minkejja li tilfu ħassejt li l-Kanada kien ħaqhom imqarpunt. Attakkaw tul il-logħba sħiħa, kreaw diversi chances u sfortunatament il-gol ta' Batshuayi irrovinalhom iċ-ċans li jieħdu mqar punt minn dik il-logħba. Issa morna għal xi diżappunti minn timijiet kbar, issa ħamorru timijiet kbar li jimpressjonawni. Nibdew bl-Ingilterra li erbu l-Iran 6-2, jidher li għandhom attakk b'saħħtu ħafna, però li taqla 2 kontra l-Iran forsi tista' tistaqsi xi mistoqsijiet rigward id-diviża. Alla volja fl-opinjoni tiegħi il-penalty ma kienx. Rajna wkoll Franza tirbaħ 4 kontra l-Awstralja. X'kien rajt l-Awstralja skurja dak l-ewwel gol kont qed ngħid ħajkollna sorpriża oħra. Però Franza ma damu biex jibdew, però wara l-ewwel kwarta deru dominanti tul il-logħba sħiħa. Ġiex goza l-Olivier Giroud, kolli nistqar fraħtu għax huwa plejer peress li jiena Milanist, ovvjament nifraħ għal plejers tiegħi. Impressjonani Ousmane Dembele wkoll għal Franza li ma kienx li bħal Giroud ma kienx mistenni li ħajibda, però beda u fil-fatt ta' assist li Kylian Mbappe. U ġeneralment Franza reġgħet tidher b'saħħitha din is-sena. Spanja għalkemm ma rajtx il-logħba l-iskor jgħid kollox. Spanja 7 Costa Rica b'xejn. Tgħidli Costa Rica minn għandhom. Però fit-tazza tad-dinja ma tieħu ħadd mhu ħażin fit-tazza tad-dinja, kull tim jista' jagħtik logħba għax il-plejers kollha jilagħbu għal pajjiżhom. Jiġifieri impressjonat b'ħafna b'Spanja u tajjeb insemmu li Gavi, il-midfielder ta' Barcellona li sar it-tieni li żar goal scorer tat-tazza tad-dinja. Barra mill-scores nixtieq insemmi li kellna partiti tajbin, però kont pjuttost iddiżappuntat b'xi logħob li kellna tliet riżultati li spiċċaw bi-skor ta' xejn b'xejn diġà fl-ewwel round. Fit-tazza tad-dinja tal-2018 kellna logħba waħda biss li spiċċat xejn b'xejn. U li nixtieq insemmi naħseb l-ikbar sorpriża li kellna f'tazza tad-dinja kien il-barra mit-timijiet infushom iżda kien ir-refereeing fejn kellna bidla fil-VAR li kienet bidla pożittiva fl-opinjoni tiegħi. Għandna aktar immaġni ċari u deċiżjonijiet qed jittieħdu pjuttost malajr tal-VAR. Iżda l-akbar bidla fir-refereeing li kien hemm huwa l-ħin miżjud li naħseb tkun rivoluzzjoni għall-futbol. Kif saret normali f'din it-tazza tad-dinja li
jagħtu 8 minuti żejda. Kien hemm partita fejn referi anke ta' kwarta żejda kienet tal-Ingilterra kontra l-Iran. Vera tgħidli kien hemm inġeri fil-goaler, però xorta f'ħajti qatt ma rajt logħba li fl-ewwel taqsima jingħata kwarta ħin barrani. Ħad tkun revoluzzjoni kbira fil-futbol, naqbel magħha kompletament minkejja li ma nixtieqx nara nkun alla ħares qatt il-Milan pereżempju jkunu dixi wieħed xejn minn fuq u nispiċċaw nagħmlu kwarta xi kwarta niddefendu għal ħajjitna. Iżda naħseb li hija bidla għall-aħjar. Ovvjament dik kienet deċiżjoni ta' referi leġenda Pierluigi Collina, jekk nixtieq żbaljat Collin. U ovvjament ħanaraw bidla kbira fil-futbol. Nixtieq nagħlaq b'dan il-programm l-ewwel sensiela jidher li għandna kumment, skużani issa rajtu. Arġentina ġiethom tajba li Polonja u Messiku ġew drojba. Dan huwa naqbel miegħek perfettament. Hekk kif kieku jekk dak it-timijiet rebaħ kien ikun hemm iktar pressjoni fuq l-Arġentina. Għalkemm b'dro u rebħa xorta waħda jistgħu jgħaddu, iridu jgħoddu attenti għal goal difference, jiġifieri xorta naħseb huwa kruċjali għall-Arġentina li jiskurjaw ġiex goals. Antonello jgħidilna wkoll nirringrazzjah ta' ħidma tiegħu. Arġentina kontra Messiku se tkun taħraq nhar is-Sibt. Da skemmu se tkun Spanja kontra Ġermanja ħadd li ġej. Messi Muller se jkun ta' pressjoni fit-tmiem il-ġimgħa. Ekku, il-ġimgħa d-dieħla jkollna iktar logħbiet tajbin fit-tazza tad-dinja. Arġentina Messiku ħadd tkun ġlieda tkun sfida tal-Amerikas, ngħidilha jien. Il-Messiku għalkemm għandhom xi kwalità fil-logħbiet il-kbar kapaċi jilagħbulek. Nixtieq insemmi lil Ochoa li huwa goaler li għalkemm fil-futbol domestiku qatt ma narawh fit-tazza tad-dinja dejjem jidher u dejjem ikun wieħed mill-aqwa goalkeepers. Spanja kontra Ġermanja naħseb li ħadd tkun l-aqwa logħba tal-gruppi. Jekk il-Ġermanja jitilfu dik il-logħba nistgħu ngħidu li mhux nistgħu ngħidu żgur inqalgħu mit-tazza tad-dinja għat-tieni darba nfila. U kif qed tgħid int Messi u Muller se jkunu taħt pressjoni. Jidher li m'għandniex iżjed kummenti. Ekku, mela nixtieq nagħlaq dal-ewwel episodju mill-programm Żona Mondjali. Grazzi tal-attenzjoni tagħkom, biex infakkarkom li dan il-video ħajtella dal-waqt fuq il-YouTube channel tal-Kamra Sportiva. Nixtieqkom niħeġġitkom biex tinkitbu hemmhekk. L-appuntament tiegħi li jmiss ħajkun nhar it-tnejn fl-10:30 u ovvjament għada għal-ħabta ta' 11 Antonello se jtina reazzjoni tiegħu fuq logħba ta' l-Ingilterra kontra l-Amerika. Grazzi u nixtieqkom il-lejl tajjeb.